Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ Xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba ħbib tal-Kamra Sportiva, dan huwa Karl Parnis u bħalma tafu dejjem kull nhar ta' ħamis inkunu magħkom aħna bil-programm Bassir. Programm miġjub għalikom grazzi għal Ejjabet li hija betting company famuża u dejjem jien ngħidilkom u nkellimkom fuq l-istess sit meta nitkellem fuq il-lob tal-azzard li tilab moderazzjoni mhux ħażin. Biss soqgħod attent għax jaftaqa fil-bizzju. Mela, ejja ngħaddu għaddunkwe mela, jekk nkellimkom fuq il-partiti li għandna fit-tmiem din il-ġimgħa mis-Serja Taljan u jien għażilt dawn it-tlieta. Għandna l-Inter li għandhom 27 punt ħajlqgħu ġewwa darhom lil Como li għandhom 24. Ukoll ħankellimkom fuq il-partita Lazio Bologna fejn ġewwa l-Olimpico Lazio li għandhom 18 punt ħajlqgħu lil Bologna li għandhom 24 punt. U għalija mbagħad ħanamlu ftit punti fuq il-logħba bejn Napoli u Juve, fejn Napoli għandhom 28 punt u Juve għandhom 23. Mela, Inter Como, kif tiġettilkom bejn daw il-żewġ timijiet, kull ma hemm huma 3 punti. Como huma Como u Inter huma Inter. Għalfejn qed nitkellem hekk. Għaliex Como, fl-opinjoni tiegħi jiena, għaddejjin minn kampjonat stratosferiku, speċjalment bil-plejer Nico Paz, li qed jagħmel ħafna differenza. U nemmen allura li din mhux se tkun partita faċli għall-Inter minkejja qed jilagħbu ġewwa darhom San Siro. U kellek tgħidli Karl taħseb li ħatkun il-previżjoni għal din il-partita ngħid li Inter u Como jispiċċaw fid-draw. Mela, partit oħra interessanti li għandna fit-tmiem din il-ġimgħa ġewwa s-Serja hija dik bejn Lazio u Bologna. U li nemmen ukoll li anke din il-partita kelli nilab xi flus fuqha, nemmen li kemm Lazio u kemm il-Bologna jispiċċaw fid-draw għalfejn qed ngħidlek għaliex nemmen li Bologna bħala tim huwa kemm xejn aħjar minn dak ta' Lazio fil-fatt kellek tara klassifika naraw li l-Bologna b'24 punt u l-Lazio b'18. Imma tinsewx li il-Lazio home huma dejjem il-Lazio, ġifieri il-fattore li inti tkun qed tilab home. Nemmen li din is-sena il-Lazio użufru xew minnu sew. Mela, allura jien nerġa' ngħid riżultat ta' draw. Il-partitissima. Il-partitissima hija gamble kbir. Għalfej għax għandek il-Napoli b'28 punt fil-waqt li l-Juve b'23 punt. Dil-ġimadni kif assistejtu kollha l-partita li kellhom il-Juventus fil-Koppa Italja u rajt sintom isbieħ mill-iskwadra ta' Spalletti. Assistejtu koll għall-logħba li kellhom Napoli live ġewwa Ruma li in-Napoli nemmen li Ruma serqu 3 punti, imma issa dik storja oħra. Biss kelli nagħti pronostiku għall-logħba li ħassir ġewwa l-Maradona, nemmen li jien Juve għandhom ċans jirku l-partita. U allura nitfa' sinjal ta' tu. Mela, il-previżjonijiet tiegħi huma dawn. Inter Como draw, Lazio Bologna draw u Juve jerbħu ġewwa Napoli. Nostradamus minix. Din huma sempliċement opinjoni, nerġa' nirringrazzja lil Ejjabet u nerġa' nfakkarkom li jekk ħadd ilagħbu b'mod responsabbli. Dan Karl Parnis għalissa nsellmilkom u nirringrazzjakom dejjem tal-appoġġ tagħkom. Slim u saħħiet u nawguralkom weekend mill-aqwa futbol sabiħ immens. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli.
Matul tmiem il-ġimgħa ser tibda il-merit jinbeta fejtra u fej ser ikollna 7 logħbiet mir-round preliminari. L-aktar logħba interessanti li ser ikollna minn dan ir-round ser tintlab is-sibt 6 ta' Diċembru fl-4:30 fil-ground li din taraw fuq l-isfond, il-Victor Tedesco Stadium tal-Ħamrun. Fija se naraw żewġ timijiet mill-kampjonat BOV Challenge jisfidaw lil xulxin. Qed nirreferi għal Sirens u Santa Lucia. Iż-żewġ timijiet ġas sfidaw il-xulxin fil-kampjonat. Fir-raba ġurnata, Santa Lucia rebħet 5-3 kontra t-tim ta' Steve D'Amato. U dan ifisser li f'din il-logħba ser naraw potenzjal qawwi ta' goals. Forsi din id-darba tkun id-darba li se jinsipattuha b'mod sportivament il Santa Lucia. Biss li hu żgur huwa li r-rebbieħ ta' din il-logħba ser kollu konfront kontra tim ieħor tal-BOV Challenge li kistennieh f'Gura United. U dan ifisser illi min jaf forsi l-opportunitajiet li javvanzaw f'din it-tazza ikomplu jikbru. Logħba oħra li wieħed irid jagħti każ minn dan ir-round preliminari huwa konfront ieħor mill-kampjonat BOV Challenge li rigwarda żewġ timijiet ta' din il-kompetizzjoni, St. Andrews kontra Vittoriosa Stars. Anki hawnhekk, żewġ timijiet li fil-klassifika jinsabu qrib xulxin, 10 punti għal Luxol, 6 punti għal Birgu. Bir-rebbieħ ta' din il-logħba jilab kontra Gżira United. Għal daqstant il-motivazzjoni għal dawn iż-żewġ timijiet qiegħda hemmhekk għaliex jafu li jekk se jirbħu ser ikollhom l-opportunità jisfidaw wieħed mit-12 tim tal-kampjonat jew Malta Premier il għandna din is-sena. Qabel ma nagħlaq nfakkarkom żewġ affarijiet. Fit-tmiem dal-intervent ser ikolkom il-soltu grafika bil-provizjonijiet tiegħi għall-lobbiet tal-Meredin Bet FA Trophy round preliminari. Fl-aħħar mhux l-inqas messaġġ minn l-sponsor tagħna Ejjabet. Ħodu pjaċir, ilabu, imma dejjem b'mod responsabbli. U ħsieb L-aqwa esperjenza lokali fuq ejabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejabet.com. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Insemmilkom u nilqakom għal din il-parti mill-programm Tbassir fejn jiena se nagħti ħarsa lejn żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż. Iż-żewġ logħbiet li se nagħti ħarsa lihom huma Aston Villa kontra Arsenal li nemmen li hija iktar logħba interessanti li għandna fit-tmiem il-ġimgħa u l-logħba l-oħra bejn Manchester City u Sunderland. Aston Villa u Arsenal, it-tim li jinsab fl-ewwel post kontra t-tim li jinsab fir-raba' post. Logħba kemm xejn diffiċli għal-leaders, il-Gunners. Aston Villa huma rinomati li huma tim organizzat sew, tim li mhux faċli telbu u il-Gunners naħseb li għandhom biċċa xogħol diffiċli qudiemhom fit-tmiem il-ġimgħa. Ovvjament il-Gunners jimmiraw li jiksbu 3 punti biex ikomplu jsaħħu posthom f'ras il-klassifika bit-tama fl-aħħar tal-istaġun wara nuqqas ta' bosta snin jirnexxielhom jirbħu il-kampjonat Ingliż. Min-naħa l-oħra Aston Villa bl-evoluzzjoni li kellhom f'dawn l-aħħar staġuni taħt it-tmexxija ta' Emery, ovvjament l-għan prinċipali tagħhom huwa dak li jiksbu post f'kompetizzjoni Ewropea. Ovvjament l-akbar tama tagħhom hija dik li jiksbu post fil-UEFA Champions League tal-istaġun li jmiss. Fl-opinjoni tiegħi għalkemm Arsenal jibdew kemm xejn favoriti naħseb li l-aktar riżultat realistiku ta' din il-logħba huwa dak ta' draw, però logħbiet bħal dawn nemmen li huma miftuħin għal kull xorta ta' riżultat. It-tieni logħba Manchester City kontra Sunderland City li qegħdin fit-tieni post qed iżommu il-pass ma' Arsenal bit-tama li t-tim ta' fuqhom iwaqqa xi punti biex bekk ikunu jistgħu jeliminaw kompletament id-distakk li għandhom magħhom.
Fil-waqt li Sunderland nemmen li huma t-tim rivelazzjoni ta' dan il-bidu tal-istaġun fil-kampjonat Ingliż. Tim li għadu kemm rebaħ il-promozzjoni mid-Championship u minnu li fis-sajf nefqu ħafna flus fis-suq ta' trasferimenti, però s'issa ir-riżultati qed jagħtuhom raġun. Ovvjament din hija logħba li s-City jibdew favoriti li jiksbu 3 punti. Ovvjament il-pressjoni qiegħda fuqhom għax iridu jiksbu 3 punti anke peress li jafu li Arsenal ħajlabu barra minn darhom kontra Aston Villa, għaldaqstant jekk Arsenal iwaqqgħu xi punti kif qed l-ewwel is-City brebħa inaqsu d-distak. Però ovvjament fil-futbol Ingliż ma tista' tafda l-ebda klabb, speċjalment tim bħal Sunderland li diġà qed imur oltre l-aspettattivi li kellhom f'dan il-bidu tal-istaġun u għaldaqstant l-entużjażmu tagħhom kapaċi jilgħab fattur determinanti f'din il-logħba. Id-tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa rebħa għal Manchester City. Naħseb li Manchester City għandhom jitqiesu bħala favoriti netti li jiksbu 3 punti, però kif qed Sunderland mhumiex tim ta' min jarmihom u ovvjament it-tim ta' Pep Guardiola ma jistax jirrilassa kif għamel matul din il-ġimgħa kontra Fulham meta minn 5-1 minn fuq spiċċaw rebħu l-logħba b'5-4 biża' li vantaġġ ta' 4 goals seta' spiċċa kompletament sempliċement għax tim ikun qed jirbaħ b'marġini kbir jirrilassa u jieħu l-logħba u l-avversarji for granted. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni, nistedinkom biex tkomplu segwuna il-kontenut li għandna fuq din il-paġna u nawguralkom tmiem il-ġimgħa sportiv mill-Laqwa. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.